Il-kampanja kontra l-kaċċa fir-rebbija organizzat festa familja max-xazza ta' Slima, lokalità li fija m'hemmx elezzjoni tal-Kunsill Lokali. Dan bilan nitlaqqa l-familji Slimiżi u tispjega aħjar l-argumenti għaliex għandek tivvota le fir-referendum ta' 11 ta' April. Kien għalhekk li f'din l-attività l-kampanja tal-le ippreżentata xar punti lil pubbliku sabiex fuqhom ikun jista' jibni l-opinjoni tiegħu kontra l-kaċċa fir-rebbija. Mark Sultana qal li dan ir-referendum huwa wieħed importanti għaliex huwa għodda fidin il-poplu Malti Wawċi. Ma post fejn m'hemmx elezzjoni tal-Kunsill Lokali u qed inħeġġu l-nies ta' Slima u anke ta' rħul oħra fejn m'hemmx l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali biex imorru jiġbru l-vot. Sultana kompla jgħid li kull persuna għandha dritt sabiex tiddeċiedi dwar il-futur tal-pajjiż u ma tibqax manipulata minn grupp żgħar ta' nies. Intant kull min attenda din l-attività wieħed se jinforma ruħu aħjar dwar speċi differenti ta' safar u klieb il-baħar. L-attrazzjoni ewlenija ta' din l-attività kien l-ispettaklu mużikali bis-sem ta' diversi bands differenti fosthom No Snow No Alps.